Insemmilkom nittama li tinsabu tajbin, jiena Marjele u llum se naqra dan il-ktieb jismu L-Għasfur li hemm fil-Wied, kitba ta' Terrie Muscat u diżinji ta' su Flask. Ejja naqraw l-istorja flimkien. Darba waħda ġew wied ċkejken kien jgħix għasfur żgħir ta' kulur kannella b'sidru aħmar kien jismu Pizzu. Pizzu kien iħobb jgħix ġo siġra li ħadd ma kien jista' jersaq liha. Kien hemm safar oħra li xtaqu jmorru fuq dik is-siġra sabiħa kollha frott u Pizzu kien isaffar u jgħajjad sakemm jitilqu. Jekk xi tfal jersqu qribu, kien jibda janni u jgħajjad sakemm jitilqu. Pizzu kien dejjem hemm fuq is-siġra waħdu, jiekol xi dut jew ħniex li jsib, imma ħadd ma kien jersaq leh. Darba għasfura ridet tagħmel bejta fuq is-siġra ta' Pizzu imma għalxejn kellha tmur fuq siġra oħra. Ħadd ma baqa' ħabib tiegħu għax ma kienx jaqsam mal-oħrajn, is-siġra rieda għalih biss. Imma darba waqt li kien qed itir biex isib l-ikel, ġie raġel xwejjaħ u beda iqaċċad is-siġar. Is-siġra ta' Pizzu tqaċċdet ukoll. Kemm għamel f'qalbu Pizzu hekk kif ra s-siġra mqaċċda, x'kien se jagħmel issa? Żgur li ħadd ma kien se jgħinu. L-għasafar l-oħra kienu kollha ħbieb ta' xulxin imma hu ma kellux ħbieb, kien waħdu bla dar. Għasfura twajba ridet tgħinu, marret ħdejh u stednitu jmur ħdejha fuq is-siġra tagħha. Pizzu ħa gost ħafna u ma qalx le. Pizzu nduna li dejjem irridu naqsmu li jkollna mal-oħrajn. Inkella ma jkollniex ħbieb. Kemm kien aktar ferħan issa li kien għamel il-ħbieb. U dik kienet l-istorja ta' Pizzu u kif ħajtu inbidlet mill-lejl għan-nar. Ejja nkantaw kanzunetta sabiħa isimha F'nofs il-ġardina ta' Mirjam Zanut. F'nofs il-ġardina hemm siġra kbira, siġra sabiħa folda u twila. F'nofs din is-siġra kbira u sabiħa hemm frijiet ħilwa jisfnu ferriħa. Fuq dawn il-frijiet sodi u ferħana hemm ħafna weraq jiliqqu ferħana. Fuq dawn il-weraq maħduma baqal hemm bejta ġbikna ta' xi għasafar. Ġo din il-bejta imma sfuġ għadu jitwilek, riqet imsejken, ġo l-għasfur ħelu, hemm qalb mimlija, sana imħabba, ħnina modrija, kien nixtieq kellna qalbna bħalin biex dejjem veru nħobbu l-xulxin. Kien nixtieq kellna qalbna bħalin biex dejjem veru nħobbu l-xulxin. Nittama li għoġbitkom din l-istorja, issa jekk tixtiequ tfinġu miegħi, komplu segwuna.